Hello tfal, jina u Bobo għal darbohra rġajna qegħdin magħkom. Illum jina u Bobo se nkellmukom fuq kliem li fihom 5 ittri. Mela kliem li jkunu konsonanti vokali u konsonanti. Ħantikom xi eżempju. Per eżempju, il-kelma vażun. Fil-kelma vażun għandna il-V hija konsonanti, il-A hija vokali, iż-Z konsonanti, il-U vokali u n hija konsonanti wkoll. Tiftakru meta fil-klassi konna noqogħdu nċabċbu nilagħbu logħba tas-sillabi naqsmu f'sillabi, pereżempju, l-għallima kienet tgħidilkom ejja naqsmu l-kelma vażun u intom tgħidu vażun. Ejja naqsmu l-kelma ġobon. Ġobon, tifel, tifel. Konna noqogħdu nċabċbu għall-kliem meta naqsmuhom. Issa illum dik il-logħba ħanużawha għaliex ħanużawha fil-kitba, ħandaħluha daqsxejn għall-kitba. Mela, jekk inħarsu lejn il-leħħiet ukoll qegħdin f'biċċtejn din li għandi hawnhekk vażun qiegħda maqsuma va bħal meta nċabċbu va żun il-biċċa l-oħra biex jurini li żewġ sillabi fiha din il-kelma. Issa, bħala logħba li tistgħu tagħmlu tistgħu tużaw il-whiteboard jew bitazz, affarijiet li għandkom id-dar, right? U jien għandi żewġ markers. Issa, ħanikteb l-ewwel biċċa tal-kelma b'kulur, ħanażel l-aħmar. U t-tieni biċċa tal-kelma ħaniktibha bil-kulur l-ieħor, right? Biex nuri li għandha żewġ sillabi. U hekk ma nitgerfxux, ma ninsew l-ebda ittra barra, għax va bit-tnejn, aħna nafu nikbu bit-tnejn, VA. U żun, żun bit-tlieta u aħna nafu nikbu kelma bit-tlieta. Imma it-trikk huwa li ma nħallux spazju bejnietom, irridu nikdbuhom fejn xulxin. Mela, jekk il-ġenitur ħajjgħidlek il-mama jew ħuk jew it-tija jew min jgħix magħkom ħajjgħidlek iktib li vażun, inti ħad tikteb l-ewwel biċċa va bħal ma nċabċbu va u żun ħad iktibha ħdejja tinsewx tfal. Zu qed nisma'u żun u tispiċċa bin-n. U hekk ma ħarbulix li tri kollha qegħdin hemm il-ħamsa li huma. Ħanipprova nikteb il-kelma tapit. Mela tapit naqsam ma' ta, l-ewwel biċċa, ta, ta, u l-biċċa l-oħra pit. Pit qed nisma' l-p, pi, qed nisma' l-i, pit, u qed nisma' t. Ħaniċċekkja ftit inqabbilha ma' waħda mill-leħħiet li għandi tajba. U ħanamel oħra. Sufan. Su, qed nisma' s. U, su. Fan. Fan, qed nisma' f. Fa, il-vokali a. Sufan. U n. Ħanqabbilha, ħana ktibtix tajba u ġietni tajba wkoll. Mela dak huwa kif nista' nikteb il-kliem b'5 ittri fuq il-bord. Nista' ukoll niktibhom fuq cards bħal daw. Intom tistgħu issibu xi stampi minn fuq xi rivisti, minn magazzins li tirġifu d-dar tqasqsuhom u tpinġu l-kaxxi taħthom. Jekk ikunu b'5 ittri ħatamlu 5 kaxix. Tajjeb, l-istess mutur mela mu, ħanikteb l-ewwel biċċa, mu, ittra f'kull kaxxa, tur. T, tu, u, mutur, u r. U hekk ktibt mutur. Mela, ħanagħmel oħra, ħanagħmel ġobon. Ġobon kif naqsam ma' Bobo, isa ġobon ejn ftit. Ġobon. Ġobon! Bravu, tajjeb. Mela, ġ bit-tikka Bobo. Isa ġ. Fija tikka? Iva. Bravu, ġo. Bon, xed tisma' Bobo, bon. Bada Bobo. Iva, bravu. Bon. Biex tispiċċa bon? Ne. Tajjeb ħafna Bobo, u hekk ġietni l-kelma ġobon. Issa, nista' wkoll nipprattika dawn il-kliem b'5 ittri mbagħad billi nuża t-tappijiet. Kif għadtilkom it-tappijiet huma utli ħafna, tużhom għal ħafna attivitajiet. Tifrex it-tappijiet wiċċhom il-fuq. It-tfal ittihom kelma
b'ħamesitri, jekk qed tagħmel b'ħamesitri fil-kastallu qed nagħmlu kliem b'ħamesitri. Huma jiffurmaw il-kelma. Pereżempju, ħanagħmlu il-kelma tifel, tifel, mela ti, x'qed tisma' bowbow ti, l-ewwel biċċa ti, qed tisma' isa i. Bravu, mela i, dik l-ewwel biċċa ti u l-oħra x'inhi? Fel, x'hemm bowbow fel. Fa? Eżatt. Fel, x'vokal qed tisma' fel? Bravo, u biex tispiċċa tifel, issa tifel. Prosit, u hekk iffurmajna il-kelma tifel. Alright, u meta naqsam f'silla biex tiġi ti, fel, u flimkien tiġi tifel. Issa, kliem oħra li fihom 5 ittri, ħansemmihom issa, li huma daqsxejn differenti ma' xorta fihom 5 ittri. Mela, jiena fil-bidu kont qed insemmi kliem bil-konsonanti vokali, konsonanti vokali u konsonanti. Issa ħanitkellem fuq kliem li fihom konsonanti vokali. Konsonanti u vokali. Tajjeb? Pereżempju, il-kelma lampa, l-am, p-a. Mela, ħandurhom ftit il-k, konsonanti hija l, il-qajja vokali, il-m konsonanti, il-p konsonanti u l-qajja vokali. Issa, l-istess bħal meta kontu ċabċbu fil-klassi. Lampa, pereżempju, lam, pa. Mela issa tfal, l-ewwel biċċa mhux bit-tnejn ħatkun bħall-oħra. Lam, pa. Mela ħajkolli biċċa bit-tlieta u biċċa bit-tnejn, daqsxejn differenti, ma b'kollox xorta 5 ittri. Tajjeb, ejja ħanċabċbu bajda. Bajda. Tajjeb, werqa. Werqa. Tigra. Tigra. Prosit. Mela, u l-istess nista' nerġa' nagħmel prattika bil-markers fuq il-bord. Nista' nikteb pereżempju semmejna tigra. Bobo, issa kif ħanikteb tigra, kif ħanaqsama? Tigra. Mela tinsix issa 3 ħajkolli, ħanerġa' nibda bl-aħmar. Tig, biex tibda. Ta. Prosit. Tig. Prosit. Mela l-ewwel biċċa tig. Ma ninsewx, ma nħallux spazju magħha, dik kelma waħda. Mela dik l-ewwel biċċa tig u l-biċċa l-oħra ra. Isa ħafifa ra. Reqa. Prosit, reqa. Tajjeb, ħaniprattikaw oħra tal-aħħar. Ħaniprattikaw mejda. Kif ħataqsam mejda? Mejda. Mela, isa, ħanikdbu l-ewwel parti, tinsix 3 itra ħajkun fija. Mejda. Biex tibda mejda. Prosit. X'iżjed? Mej. Kif ħaniktibha l-ewwel biċċa? Prosit. Mej. Tajjeb. Da. Bravo. U bħalma minna fil-kliem l-oħrajn l-istess daw il-leħjiet juruna kif huma maqsumin il-kliem. Għandna l-ewwel parti ta' bit-tlieta bħalma minna hawnhekk huma miktubin bl-aħmar fihom 3 ittri u l-parti ta' wara bit-2. Lam, pa. Pereżempju mejda li ktibna aħna, mejda. Kitla, kitla. Tistgħu wkoll tiktbu il-kliem fuq il-cards bħal dawn mbagħad tagħmluhom dan it-tip. Ukoll tistgħu tipprattikawhom bit-tappijiet bħalma minna hawnhekk. Nispera li din l-attività kienet interessanti għalikom. Jiena u Bobo għal darb'oħra ngħidilkom saħħa u niltaqgħu magħkom darb'oħra. Grazzi ħafna.